F'ċerimonja fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija fil-Florjana ingħataw diversi ċertifikati ta' mertu u rikonoxximent lil numru ta' pulizija li ddistingwew ruhom fis-sena 2017. Fost dawn l-unuri ingħata premju lil kuntistabli Xavier Kirkop għall-episodju partikolari meta salva lil persuna anzjana minn aggressur b'sikkina. Iva, dakinhar kont qiegħed off-duty, jiena kont qiegħed mal-familja tiegħi, bit-tfal, konna daħlin ġo stabbiliment partikolari biex nixtru. U rajt kien argument l-ewwel kien verbali, mbagħad beda skala fit-tali punt li persun l-aggressur ħareġ anki arma bil-punta li kienet kbira mhux ħażin. Dak kien li l-mara biex iżżomm l-itfal u tlaq tal-fuq informajtu lejn pulizija, ħatlu l-arma minn idejh kaverjajt lill-anzjan li kienet jiġi aggredit u sakemm waslet l-assistenza minn sħabi mill-Rapid Intervention Unit u tad-distrett ukoll. Zammejt l-aggressur milli jkompli jaġixxi bil-mod violenti kif kienet jaġixxi. Ġast ikkaverjat lill-anzjan u ħatlu l-arma minn idejh u zammejtu sakemm waslet l-assistenza l-oħra. Xavier Kirkop sostna li hu ta' pjaċir għalih li ġie rikonoxxut għal dan l-arrest li għamel waqt li kien qiegħed mal-familja fl-imsida. Li l-korp tal-Pulizija wara l-apprezzament lejn ix-xogħol li wettaqt. Nerġa' nagħmilha jkun hemm bżonn mhix problema, xina pulizija 24 sija kuljum u dak huwa d-dover u d-dmir tiegħi. F'din l-istess ċerimonja annwali ta' rikonoxximent tal-Pulizija ingħata trofew ukoll lill-aktar distrett tal-Pulizija li rnexxielu jnaqqas il-kriminalità għas-sena 2017. Fejn din is-sena rebaħa id-distrett ta' San Ġiljan kif irnexxielu jnaqqas il-kriminalità b'marġini sostanzjali. Ukoll ingħataw ċertifikati lil membri tal-Pulizija li ddistingwew ruhom b'xi mod, episodji fejn salvaw il-ħajjiet tan-nies jew ma ħallewx azzjoni kriminali sseħħ minkejja ma kinux qegħdin waqt il-ħin tax-xogħol. Aktar tard ingħata rikonoxximent lil numru kbir ta' membri tal-Korp tal-Pulizija li wafqu mis-servizz wara 25 sena iservu. Fl-istess ċerimonja indirizzaw lil folla preżenti l-Ministru tal-Intern Michael Farrugia u l-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar fejn tennew li s-sena 2017 kienet sena ta' suċċess għall-Korp tal-Pulizija.